fl komplet id-diskussjoni il dwar il-proġett ta' central Link f'Hal Balzan u proġett li dġawassal wassal għal erda ta' numru ta' siġar u eliqi. Fil-programmi fit dettall prezentat mill luis Tedesco t-kelmu dwar dan zewċ professuri fejn fissru reperkussjonijiet li dan il-proġett se jkun jgħat joħloq. Il-professur Marija Tart, mid dipartiment tal-ġeografija u esperta fit trasport sostniet li t-wessieħ ta' t-toroq musse jwassal għal xejn għajr li joħloq aktar problemi fil-futur. Investiment ma jirreġiċ. Fil-fatti najdu l il-black hole tiri għalli li ħarġat fil-sebajnijiet. Li jekin tibqa titma dal-mostru ta' traffiku, billi tipprovdilu provdi iktar spazju kul metta għamil uwa kabbar il-problema. Ja u kol it-wessiħ ta' t toru si jwassal għal-aktar karotzi. It-wessiħ ta' t-toro, im-teorija jajdu la tal-indjus demand, li t-wassal għal t-wessih ta' toro iġuq tal-karotzi. ħati jaw il-professur Krish Sherrim il-fakultat tal-Medicina u espert fuq il-marda tal-kanċer fiem il-problemi li sejnħol u bit-għacħid tal-sġar maturi li jem matriq. Il-sġar u ma' berjes effettivi għattrap dal fin Da meta jidħol fil-ġisem ta' għana minn ġol-pulmun, na' jadde ġoddem, jitħol ġoddem ġoddem saj izidinna l-infjammazzjoni ta' għana. Ma' l-infjammazzjoni għandax taqsam. Għafna' n-nis jibżo bism l cancer Iva' l-kancer wa' one, one of them. Imma l infjammazzjoni għan taqsam għan għan mart tal għan mal għan għan mal għan għan diabete għan strokes għan għan maturi, u bil wara ħinkor. eżistenti biħal-issa. eżistenti. Dan Il-professur għattart sostniet li dan il-proġett affetwa fejn jem ħamrija u għart tajba, zona li kienet għada verġini. Fejn jem il-ħamrija, għannan, għannan, we need to safeguard għannan, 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 Liem art um, uh -huh. tajba fl ħarjem l autorità tal-Ambjent u konfermat l infrastruttura multa kienet qed tikser kundizzjonijiet tal-permess meta x-xogħol fil-proġett ta' Central Link beda qabel ma kien il-ħatra tal ta' tas-siġar sabiex jissorvelja x-xogħlijiet. F'aħbarijiet riċenti minn din is-saga sar magħruf ukoll fiż-żona fejn hija tisir ix-xogħol instabu f'dalijiet arkeoloġiċi li għad iridu jiġu investigati minn esperti.